La darba il-Prim Ministru talab lil Ġustin Caruana biex tirreżenja għandu jieħu eżempju minnu nnifsu jitlob għar-reżenja tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Dan intqal mill-editur tal-Gazzetta Malta Today fil-waqt li l-editur tal-Journal Times of Malta insista li bħas-soltu Robert Tabela jipprova jmowwet storja li l-Gazzetta deskrivita bħala waħda serja ħafna. Kollox beda wara li l-konklużjonijiet tal-Kummissarju għall-Standards kienu ċari li Camilleri u Bartolo marru kontra l-etika ministerjali tagħhom, abbużaw mill-poter moti lilhom u naqsu milli amministraw il-fondi pubbliċi b'mod ġust wara li l-mara tal-Ministru Clayton Bartolo ingħatat paga ta' eluf sansitra aktar minn Prim Ministru. Din hija kollha kemmi spin, kollha kemmi intenzjonata biex ikun hemm informazzjoni dwar dan ir-rapport. Kollha kemm intenzjonata biex ikun informazzjoni. 70,000 euro paga. Ma sedax jaddu elettoralment. X'kien laqwa parir li tagħtek Amanda Muscat? Stess klikka li għandkom klikka. Klikka inti ta' xogħol illi ma provaw tagħmlu l-istess ħaġa, mintom xejn nexxielkom miegħi. L-editorial tal-Malta Today jisħaq illi fil-waqt li l-Ministru Clayton Bartolo għamel apoloġija lanqas din maturi kemm xejn ta' rimors. L-editur jinsisti illi tal-imġiba mill-Ministru Arminek l-inkonsistenza ta' Robert Tabela tkompli tnaqqar mill-fiduċja illi għandu l-poplu f'min qed imexxieħ kif ikkonfermaw anke l-MEA u l-Kamra tal-Kummerċ. L-editorial tat-Times min-naħa tiegħu saħaq illi jekk il-Prim Ministru analizza r-rapport bħalma qal li għamel jew ma qraħx tajjeb jew ma tax każ xrid jgħid il-Kummissarju għall-Standards. Dan hekk kif il-Prim Ministru saħaq illi Amanda Muscat ħadmet iżda il-problema kompla l-editur illi tħallset għal xogħol illi m'għamlitx u li mhux ikkwalifikata illi tagħmel. Bosta kienu dawk illi kummentaw fuq il-medja soċjali b'reazzjoni jibsa fil-konfront tal-attitudni tal-Ministri u l-Prim Ministru quddiem dan kollu fejn ħafna insistow illi dan kollu huwa insult għal min jaħdem lejl u nar sabiex jasal sal-aħħar tax-xahar u jgħajjex familja bżida miżera ta' ftit aktar minn 5 euro. U bħas-soltu dawk tal-qalba fil-Labor qed ikomplu jiffangaw u jiddandaw bi flus il-poplu mingħajr ebda konsekwenza.